Rrid ukoll jieħu responsabilità tal-problemi li jew. Fosthom il-problema tal-infrastruttura, il-problema qed wassal il-problemi tat-traffiku fi-żmien. Mhux il-Labor fil-Gvern Prim Ministru mhux se jmużotti. Mela jien nieħu pjaċir li qed tgħidlek jien naqbel miegħek illa se nieħu responsabilità tal-kwistjoni tal-infrastruttura. Responsabilità ta' falliment illum il-ġurnata. Nieħu responsabilità tal-kwistjoni tal-infrastruttura bliema mod l-istess mod li nieħu premju u mbagħad preġju tal-fatt li għandna l-aqwa qed tgħid lin-nies ma jimpurtax li għandna infrastruttura ħażina għaliex għamel xi ħaġa oħra tajba, ġifieri. In-nies li jaħlu fit-traffic kuljum sija u nofs jew satejn mis-sew ta' Malta saċ-ċentru ta' Malta. Jibqa' ħansaqsik il-mistoqsija. Inti qed tgħid lin-nies illi ma jimpurtax li għandna diżastru fis-sistema tat-traffiku, fis-sistema tat-trasport u tal-infrastruttura għaliex forsi għamil xi ħaġa tajba x'imkien ieħor. Inti taħseb lin-nies li jaħlu satejn filgħodu kuljum, inkluż il-Ministru Joe Mizzi u forsi inti stess ukoll filgħodu, sewwa taħseb li daw jimpurtom għax inti għamil xi ħaġa tajba x'imkien ieħor, mhux xorta jaħlu satejn fit-traffic, Prim Ministru. X'impurtom in-nies jiddeċiduh in-nies se niddeċiduh jien laqas iddeċidih inti.